Iż-żagħżugħ Sudanis Ali Said li għandu 28 sena inżamm arrestat wara li wieġeb mhux ħati tal-akkużi miġjuba kontrih fosthom li l-ħadd fil-għaxija qatel Eġizzjan fil-Marsa u li kien qed iġorr arma li taqta' u bil-ponta u li kiser il-paċi pubblika. Quddiem il-Maġistrat Claire Stafford żammit id-diviża ma talbitx għal ħelsien mill-arrest peress li Sudanis m'għandux fejn jgħix. L-ispetturi Sean Pony u Roderick Spiteri mexxew il-prosekuzzjoni filwaqt li l-akkużat der l-avukat Jason Grima. Skont il-pulizija l-vittma għadu ma ġiex identifikat, għalkemm sorsi qrib l-investigaturi spjegaw li raġel li nqatel huwa Eġizzjan illi kien jgħix Malta. Il-każ seħħ il-ħadd tal-ħabta tas-6:30 ta' filgħaxija meta l-pulizija ġiet informata li kien hemm argument bejn żewġ persuni fi triq Patri Feliċjan bil-Lokka fil-Marsa. Il-Pulizija tar-Rapid Intervention Unit mal-ewwel waslu fil-post fejn sabu raġel mixħud fl-art mitluf minn sensieħ u biġrieħi gravi ikkawżati minn strument illi jaqta'u bil-ponta. Fi-triq fil-viċin instab l-allegat aggressur Ali Said illi ġie immedjatament arrestat. Il-vittma ingħata l-għajnuna minn tim medku fil-post. L-Eġizzjan kellu 4 daqqiet ta' arma f'sidru u f'daru. Minkejja li ttieħed l-isptar Mater Dei b'ambulanza sfortunatament huwa ġie ċertifikat mejjed ftit tal-ħin wara. Intant fil-possess tas-Sudanis instabet ukoll is-sikkina li allegatament intużat f'dan id-delitt. Bil-każ ġiet informata l-Maġistrat tal-Assa Caroline Farrugia Frendo illi ħatret inkjesta filwaqt l-investigazzjonijiet mill-Pulizija tad-Dipartiment tar-Reati Maġġuri u tad-Distrett tal-Ħamrun dwar dan l-omiċidju għadhom għaddejjin.